Wara li t-tnejn li għadda sar rejd f'dik li kienet La Paloma Hotel f'Buġibba, Net News jista' jikkonferma li għatta immigranti għadhom qed jgħixu f'din il-binja. Dan minkiel mal-faċċata tal-blokka hemm notifika iffirmata mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika li tgħid li s-sit ġie magħluq u l-ebda persuna ma tista' tmur kontra din l-ordni. Fi żjara li kru ta' Net News għamel f'din il-blokka fi triq il-ġifen, mal-ewwel stajna ninnotaw galleriji mimlija ħwejjeġ imdendlin u immigranti deħlin u ħirġien mill-binja, kollha xhieda li l-immigranti għadhom qed jgħixu f'dan il-post. Però meta provajna nsaqsu lil dawn l-immigranti jekk għadhomx qed jagħmlu użu minn din il-blokka, ir-risposti tagħhom kollha kienu fin-negattiv. Stajna ninnutaw ukoll kif meta l-immigranti innutaw il-kamera sa dan l-istazzjon fit-triq, kollha bdew jippruvaw jistaħbew biex ma jurux li għadhom qed jgħixu hemm. F'bitħa partikolari kien hemm immigrant li x'aktarx għattal-lejl f'din il-binja. Iżda meta staqsejnieh x'kien qed jagħmel f'din il-blokka, saħaq li mar iżur ħabib tiegħu, iżda ma sabux. There's a sign outside, a poster, that no one should be living here. So how come you're still living here? No, I don't live here, sorry. I came to check my friend, but he's not around. I came to check him, but he's not around. L-istess persuna għaltilna li f'dal jumejn kien hemm min mar isaqsih għal sit il-blokka, iżda huwa sosta li ma jafx minnu. Someone came to ask me that he's looking for one white man, big, but I told him I don't know where he stays, you know. Fil-kamra qabel kienet tintuża bħala reception kien hemm xi ittri indirizzati lis-sit li mill-isem jidher li hu ta' nazzjonalità Russa. Fil-ħin li għamilna fuq ġewwa mal-ewwel stajna ninnotaw l-istat ta' abbandon li nsab fih dan il-post, riħa kbira ta' umdità, nuqqas kbir ta' ndafa u telqa ma' kullimkien. Dal-istazzjon bat mistoqsijiet lill-Ministeru tas-Saħħa dwar ir-raġuni għaliex dawn l-immigranti għadhom qed jgħixu hemm, iżda s'issa dawn id-domandi għadhom ma ġewx imwieġba. L-ammont ta' persuni li t-tnejn li għadda nħarġu mill-blokka kien ta' aktar minn 150. F'kull kamra kienu joqogħdu aktar minn 5 immigranti li allegatament kienu jħallsu madwar 200 euro fix-xahar kull wieħed. Fil-passat din il-binja kienet tintuża wkoll bħala akkomodazzjoni għall-istudenti li jitalmu l-Ingliż, iżda s-sidin jidher li dawruha f'attak mamar illegali biex ikunu jistgħu jgħixu fihom l-immigranti.